Dan il-programm jiġu bl-ilkom biex xewqat tajba ta' Mr. Fish, Grand Hotel Excelsior, Camilleri Wines, Vigiline Market Center u prodotti G-Pass. Inselmilkom għal programm ieħor Mr. Fisherman. Fil-fatt, kif wednikom, aħna minn ġewwa Napli, wednikom li se nagħmlu sajda jigging ġewwa Malta. Fil-fatt, mhux waħda lix dan il-jigging iktar ma tisma' fuqu u iktar ma titgħallem fuqu iktar hemm x'tirrakkonta. Fil-fatt, illum se mmorru fuq dingi, għandna lill-Isaac li se jħu ħsieb id-dingi. Bonġu Isaac, insellimlek, kollox sew. Isaac huwa l-iskiper tagħna. U maħna għanna lil-James. Xanna, bonġu James, kollu xew jew. Ma James aħna morna Napli intom tafu ġifiri xkenna l-problema ta' Napli minn kejja li aħna kenna bit ġewwa Napli iżda nistgħu ngħidu li dak ir-raduno b'dak il-ħafna nies ħassejna li ma kienx hemm daqshekk ħanajtek bit taħut. Iżda r-raġuni ġiet skoperta wara lix l-għada sar it-terremot ġewwa l-Italja. U hawnhekk nistgħu nitalmu minnha dik hemm verament in-natura tipprapara ruha. Jiġifieri il-ħut kien ħass dan it-terremot għaliex aħna morna ġo postijiet tajba ġewwa Napli, morna jiġifieri full fish finder rajna li kien hemm il-manġanza, kien hemm il-ħut, inniżlu ġol il-ħut, iżda il-ħut donnu ma rridx jiekol. Iżda kif wednikom aħna ninsabu hawnhekk qegħdin il-Malta x-xemxija u se nerħula niġġigjaw postijiet ġewwa Malta kif ukoll Għawdex. Jien se nispjegalkom sajdiet differenti wkoll ta' uġigs differenti, kuluri differenti u narmaw flimkien. Illum se narmaw qasba mill-bidu flimkien biex wieħed ikun jista' jaraf iktar kif għandu jmur għal dan il-jigging. Tlaqna ħbieb. Ninsabu fuq id-dingi diġa preparati, Isaac għallisom daqxej sew għaliex issa nċabx pulu daqxejn ħalli naslu fejn il-postijiet li nixtiequ naslu. James arma diġa għalli llum se niġġigja straight biex niprofa naqbad xi ħaġa, se nerħula narawkom kif naslu fuq l-ewwel post. Thank you.
Waqafna ftit ħalli nisset jaw ftit Isaac qed juħu ħsieb il-battery ħalli inqabdu il-power għall-istrument. Jiena waħħalt il-transducer għaliex ovvjament il-fish finder jien inġorru miegħi għaliex mingħajr fish finder din is-sajda mhijiex faċli għaliex tajjeb li konna l-fish finder għal diversi raġunijiet. Waħda minnhom hija li aħna nkunu nafu fejn qegħdin nistadu bħala sikka, bħala font, bħala hekk hemm xħut. Issa nispjegalkom ftit iktar fid-dettall l-użu tal-fish finder u x'riżultat jista' jtik f'din is-sajda. Jiena ħankompli nwaħħal il-clips, nispera li Isaac qiegħed hemm taħt jien nexxielu qabbad il-battery. Nippruvaw insibulu post adattat għaliex peress li maħniex fuq id-dajsa tagħna huwa importanti li wieħed isib post tajjeb fejn il-fish finder ikun qiegħed viċin għajnejh. Aħna se nkomplu narmaw biex kif inlestu li konna l-fish finder, nifqu fl-ewwel post u nibdew narmaw flimkien. Illum nispera li naħdu pjaċir, iżda l-iktar ħaġa importanti kif dejjem wieħed jgħid f'Mr. Fisherman. Mhux li naqbdu l-bejt huwa bonus vera u anke jiena noħu pjaċir li ntellgħu xi ħuta, iżda l-iktar importanti li flimkien inkunu nistgħu naqsmu din l-esperjenza. L-esperjenza tal-jigging ġewwa Malta. U kif għadtilkom diġà se jkollna aktar sajdi fuq-jigging għaliex hemm ħafna x'wieħed jgħid. Wieħed x'għandu jipprepara biex imur għal din is-sajda tal-jigging. Mela, ħanibdew mill-qasba. Il-qasba ma tistax tkun qasba normali meta wieħed imur għal jigging u r-raġuni hija li l-qasba tkun magħmula tapposta li t-tipection tagħha li huwa dan jaħdem differenti minn qasba normali għal trolling għal tal-qiegħ. Għaliex? Għaliex importanti li dilazzjoni ta' hawnhekk kif qiegħed nar qegħdin taraw huwa importanti għaliex dik l-azzjoni tawwem il-jig. Għaliex il-jig kif wieħed diġà se ta' jara kif inhuma magħmulin, il-jig jekk il-ferħ tal-qasba ma tkunx qed tikkorrispondi mal-jig adattat anke bħala gremage ma tgħumx tajjeb. Mela, jiġifieri huwa importanti li l-ewwel niddeċiedu hekk aħna x'hemm morru. Light vertical jigging, jiġifieri nużaw jigs da 80, 100, 120, 150, jew inkella hekk x'hemm morru proper vertical jigging, jiġifieri fejn se nużaw jigs ta' 200, 210, 220. Il-qasab huma għandhom azzjoni differenti. Jiġifieri hekk aħna se mmorru light jigging mela nixtruq qasba bej 50 gramma sa 150 gramma ta' jigs u jkollna spend tajjeb fejn nistgħu nużaw. U wieħed isaqsi jista' juża mbagħad jig ta' 180, mela le nistgħu nużawha xorta. Basta ma nkunux nistgħu mbagħad nużaw 400 grams għaliex il-qasba mhux se ttellalek il-jig. Jiġifieri dik hija spjegazzjoni fuq il-qasab. Spjegajt li tista' wkoll tajjeb li ngħidu li nistgħu nużaw qasab spinning type, jiġifieri fejn ir-rukkel jeħel hawnhekk, jew inkella trolling type, multiplier, jew l-rukkel jeħel hawn. Nista' ngħid li ħan fl-Ewropa l-iktar sajda popolari tal-jigging huwa bir-rukkel spinning, jiġifieri r-rukkel li jeħel hawn taħt bħalma se nistgħu aħna. Nispera li jekk tajtkom spjegazzjoni ftit iddettaljata fuq il-qasba partikolari. Iżda issa hija nibdew nitkellmu fuq ir-rukkell. Ir-rukkell huwa importanti ħafna f'din is-sajda. Ikonna rukkell tajjeb, għaliex jekk aħna mhux se jkollna rukkell tajjeb, meta se insibu dik il-ħuta li tmissna se mbagħtu biex intellawha. U jekk ma jkollniex l-iktar ħaġa importanti fil-jigging, ir-rukkell tajjeb allura se jkollna problema biex il-ħuta ntellawha fil-wiċċ. Għaliex din is-sajda is-sabiħ tagħha huwa li nistgħu naqbdu mill-ħut ta' 2 kilo u 2 kilo u nistgħu nibqgħu tilgħin sa 15, 20 kilo u anke 30 kilo. Jiġifieri allura tajjeb li wieħed ukoll jaddatta r-rukkell skont is-sajda li sejjer jagħmel. Jiena hawnhekk għandi rukkell 10,000 għaliex importanti wkoll li r-rukkell li se jkollna juhu braid mhux ħażin.
għaliex jekk aħna konna ħuta li bdiet tiġri, bdiet titla aħna jrid ikolna il-brejd biżejjed li dina tajni għad-dreg u bdiet tuħu minn idejna. U hekk għandna l-ewwel armar. Fir-rukkel għandna il-brejd. Mela, issa niddiskutu ftit fuq il-brejd. Il-brejd hemm ħafna sizes differenti. Iżda l-iktar size popolari huwa il-point 30 u l-point 35. Dana ikun qed itina saħħa ta' 60 u anka 70 libra. Brejd hemm xelta kbira, wieħed jista' jagħżel hemm ħafna kuluri, hemm ukoll kull 10 meter se biddel il-kulur, jiġifieri brejd hemm xelta kbira. U wassal quddiem nispjegalkom għalfejn tajjeb ukoll il-brejd li jbiddel il-kulur biex inti tkun tista' tfittex fejn inti jkun missek il-ħut. Mal-brejd aħna naslu għall-fluorocarbon. Ix-xlief li se naslu għall-final, il-leader. Huwa importanti li hawnhekk narmaw fluorocarbon. X'inhu l-fluorocarbon? Il-fluorocarbon huwa xlief li huwa trasparenti li meta se jaħbad mal-ilma bir-raġġi tax-xemx dan se jitlef il-visibilità tiegħu. U għalhekk ikun iktar attrajenti għaliex inti se tidher biss kważi il-ħuta meta inti qed tiġġigja. Tajjeb li insemmu li meta wieħed qed imur jixtri fluorocarbon, il-fluorocarbon kważi kollu jkun lej safrani, jkun ftit safrani. Forsi wieħed jaħseb jgħid imma kif ma jidhirx. Iva għaliex il-materjal tal-fluorocarbon dejjem ikun daqsxejn safrani u jkun ftit ibes ukoll. U hekk tajna spjegazzjoni ukoll fuq il-fluorocarbon. Tajjeb li nsemmu wkoll li hemm il-fluorocarbon coating, jiġifieri jkun fluorocarbon ikkowtjat fuq il-monofilament u dana jkun iktar flessibbli. Mela, wasanna biex nibdew loqda mill-brejd għall-ħarira. Hemm diversi oqiegħdi li wieħed jista' jagħmel iżda jiena toġobni oqda partikolari fejn nagħmel ħolqa biex lif nidħol bil-brejd u mbagħad nibda indawwar dan il-brejd fuq ix-xlief doppju. Nagħmel 13 dawra. Mbagħad l-istess brejd naddieħ minn ġo l-ħolqa. U flimkien nżommu x-xolfa flimkien u nibdew niġbdu. Tajjeb ukoll li wieħed jillubrika ftit il-xlief biex bekk għandna l-oqda li nixtiequ. Naqtaw x-xlief iż-żejjed għaliex inkella jibda jħabtilna ħafna mal-guides. Nerġgħu ntuha test. U hekk għandna il-brejd u x-xlief lest. Ħa niddiskutu ftit fuq il-jigs. Ix-xelta tal-jigs illum hija xi ħaġa fenomenali. Kuluri, sizes, shape. Nistgħu nibdew naraw, pereżempju, ta' mentaj għandha wara dal-holographic kollu il-forma li hija front balancing, jiġifieri se tiddigja ħafna iktar fil-font u meta se tiswingja, se tiswingja bil-mod, miex se tiswingja dak il-fast jerks, jiġifieri tajjeb ukoll li wieħed jaraf x'jig ikun qed juża għaliex il-jigs kollha għandhom il-moviment differenti. Ma jfissirx li b'jig waħda ma nistgħux nagħmlu short u long jerks, iżda tajjeb tkun żgur taħdem meta pereżempju bħal din ikunu long jerks. Meta inti għandek full body u l-body qiegħed iktar il-qudiem, se tiddigja malajr u meta se titla with a slow retrieve ngħidulu. U mbagħad għandna blue flame. Daw kollha għandhom ismijiet hekk oriġinali sbieħ. Il-blue flame nistgħu ngħidu waħda mill-jigs tradizzjonali.
kifet taraw xajn sabiħa ħafna, għanda eslim ġig allura sabiħ taħħajja li lawma taħħajja fast ħafna. Ġifiri meta tibda tila, ekku kifet tagħmel jiena dan huwa l-moviment li tibda tagħmel il-ġig. Il-ġig xie tkun qiegħda tixbaħ? Il-ġig tkun qiegħda tixbaħ ħuta ftit ferita. Ġifieri il-ġig turik li il-ħuta tattakka li qed taħseb li qed tattakka ħuta ftit ferita u għalhekk tmur għall-ġig. Ix-xelta tal-ġigs si flower, ma nistgħu ma nifqux. Ġifieri kuluri tfal jiena id-dar il-ħin kollu moħħhom biex jilagħbu bihom dawn għaliex għax għandhom kuluri attrajenti. L-importanti li jkunu mingħajr sunnar ovvjament meta jmissuhom it-tfal iżda ekku fil-fatt dal-kuluri u dan il-metall qatt ma ħaseb wieħed li jista' jtella l-ħut bih. Issa se narma ġig, fil-fatt jiena se narma waħda mill-ġigs favoriti tiegħi hija il-blue flame appuntu. U dal-kulur joġobni ħafna, speċjalment għal xi aċċola. Dan il-kulur l-aħdar hekk u l-isfar u għandek hawnhekk li huwa fluorescent joġobni ħafna. Mela jien se nibda nistgħu bdin. Tajjeb li wieħed jarma żewġ qasab ukoll jgħinu għaliex jekk ikollu waħda b 220 grams u waħda b'150 jekk imbagħad ibiddel il-post fejn ikun qiegħed ikun jista' ikollu l-armar lest u bat kem ibiddel il-ġig. Is-snanar u koll għandhom dan il-frilli, dan il-fluorescent. Hawnhekk aħna se nqabdu is-sunnara ma din il-ġig tajjeb li wkoll wieħed jikkalkula kemm tkun qiegħda l-isfel is-sunnara minn l-ġig. Jekk f'dan il-każ qegħdin sajs tajjeb ħafna, ġifieri dan l-assist hook ma din il-ġig qegħdin according li tajjeb. Tajjeb li wkoll wieħed jaħseb ftit li s-sunnara ma titħolx perfetta ġol ġig li tibda teħel. Li allura meta aħna qed niġġigjaw is-sunnara teħlilna hekk. Għaliex jekk teħlilna hekk u jkollna messa, iċ-ċansis huma li l-ħalq il-ħuta taħbad mal-metall u s-sunnara ma ssibiex. Jiġifieri tajjeb li s-sunnara tkun dejjem free. Naraw xi snanar. Tara fil-fatt ukoll hawn assist hooks sempliċi wieħed isemmi għaliex għandna dan il-shrink tube hawnhekk. Ix-shrink tube hawnhekk jagħmel sens ħafna għaliex meta ħuta tmiss jekk ma jkunx hawn dan ix-shrink tubing hawnhekk tgerrem l-oqda u tgerrem il-braid għaliex dak il-ħin li l-ħuta tkun tiela din tibda iċċaqlaq ħalqa biex ovvjament tipprova toħroġ u tger minna dan il shrink tube għall-inqas milli tger minna il-braid. Wara ftit żmien inti huwa importanti li tnaddaf u terġa' tagħmel assist hook mill ġdid. Mela jiena se naddatta sunnara naqra kbira dol-għodu għaliex għadu kmieni fil-għodu u ħa nittanta xortija forsi nieħdu xi messa sabiħa. Allura se narma ftit bloħxon. Ekku, fil-fatt se nuża dassajs ta' sunnara daqsxejn kbira, fil-fatt kif qed naraw diġà ħadet xi gidma li mmulaw din is-sunnara u se nitfa' kollox fuq il-lur li se nuża llum. Nibda nqalleb l-affarijiet u nibda ma nsibhom x'ekku l-iktar ħaġa importanti. Li wieħed ikollu l-għodda adattata għal meta jmur jiġġigja. Daqsxejn ta' imqas tajjeb biex jaqta' il-braid u split ring plier. L-split ring plier huwa importanti ħafna li x'aħna se nużaw ħafna drabi split rings kif qed naraw jiena se niftaħ din l-split ring biex inħolla minn din il-ġig. Allura importanti li l-split ring plier tkun split ring plier tajba. U jiena għandi waħda mill-split rings tajba ħafna
għaliex jidħlu ġo xulxin meta tafas il-pin li għandna hawnhekk jibqa' dieħol ġewwa. Mela jiena qlajt is-sud nara l-splittering u għandi l-swivel. U dal-armar se nitfgħu mal-ewwel fuq il-ħuta li se niġġigja biha llum. Ir-reġija tista' turina li qed indaħħal l-splittering. Ekku, stejna qabadda l-splittering ġewwa u allura diġà għandna is-sunnara l-splittering u mal-ewwel għandna l-swivel. Ma hawnhekk aħna se nqabdu x-xlief u nistgħu nibdew niġġigjaw. Nispjera li intom ħadtu idea tajba f'dan il-jigging biex intom tkunu tistgħu tikkargaw ruħkom u tmorru għal din is-sajla. Tajjeb ukoll li id-drag nkunu moħħna li nikkalibrawh, niċċekjaw ftit. Nistgħu nagħlquh kollu u mbagħad nagħmlu half a turn lura jew one turn. Għaliex is-sistema ta' drag li nużaw fil-jigging huwa differenti mis-sistema ta' drag li nużaw fit-trolling. Fil-jigging ma nħallux id-drag miftuħ ħafna għaliex għax il-ħuta li nistgħu naqbdu tant tkun qiegħda viċin il-qiegħ xi minn daqqiet li tista' mal-ewwel tieħdok ġo xi sikka, ġo xi blata. Allura d-drag ikun ftit iktar is-sikkat. U mbagħad meta aħna nissollevaw il-ħuta il fuq u mbagħad inkunu nistgħu nilagħbu bid-drag niftħuh skont il-ħuta, skont il-ġibda li jkollna. Hekk wasalna għaddejt il-xlief lest ngħaddu minn ġol iswivel jien inħobdi l-oqda sempliċi ħafna ndawwar 4-5 darbiet fuq l-istess xlief ninżel isfel ngħaddi minn ġol ħolqa dejjem nillubrikaw ix-xlief għaliex huwa ferm importanti għaliex meta ninżlu bl-oqda ma naħarqux ix-xlief għaliex jekk naħarqux ix-xlief ikolna ċans li nitilfu l-ħuta naqtaw u hekk aħna. Upp, badna l-ewwel ħuta, ħuta kbira ta' xi 100 kilos. U hekk għandna l-armar lest. Ir-reġija nispera li qiegħda turina l-armar komplut. Issa nistgħu immorru fuq il-fish finder, nibdew nfittxu il-postijiet ħalli nippruvaw joħroġ xi riżultat mill-armar li armajna. Tlaqna. L-ingwanti, għax il-kesħa, assolutament ġejja sħana, daqt imbiddel. L-ingwanti jgħinu għaliex meta inti tagħmel ħafna ħin tiġġigja, iżżomm il-qasba bi grip tajjeb u wkoll ma tajjiex daqshekk. Jien inħoss li l-ingwanti jgħinuni ħafna li jkolli dan il-grip. Thank you.
Benġu sabi! Bil-mod, bil-mod, James! Bil-botella, irfa! Lovely! Yes! Well done! Yes! Present, James! Il... Ittaraw badna id-denċi. Taxxa tal-bog. Proset James, well done. Iii, kjemmu sabi. Proset James, well done. Uwekkilt. Uwekkilt l-tsukol. U kif edin naraw, mal-lowel, messil. Lil James, James qabad denċi sabiħ, jiqbad li t-sukol, iżda laqbadna d-denċi aħna dal-litz nitfawħ, nispera li reġija għat-Turina, up u l-litz maralon it-triq għalix kien għadu żgħir, ej ħanibqgħu nissadu ħalli nfittxu ħuta sabiħ wkoll. Dan huwa s-sabiħ tas-sajt, dan huwa s-sabiħ tal-ġigging li inti tista' tagħżel il-ħuta wkoll, naqbdu ħuta żgħira, ejja nwaddbuha lura. Għalix nistennew ħuta isbaħ. Proset James qabad denċi sabiħ ħafna, aħna se nkomplu niġġigjaw, ħanaraw fil-fatt waqafna ġob qost fejn ħsibna li hemm il-ħut u hekku grazzi għal Fish Finder sibna l-post, stadna u ħinna l-ewwel denċi. Proset. Inselmilkom għal-programm ieħor Mr. Fisherman. U wasanna appuntu fir-roħna minn San Luċjan. Is-soltu u dejjem kellna lil Robert. Robert, insellimlek kollox sew. Robert reġa' ha paċenzja bina u reġa' jagħtawnek magħna f'post differenti llum. Illum ninsabu fin-nursery. Fil-fatt aħna kif spjegajnilkom fil-programmi l-oħra rajna pattern ta' ftit ftit li żvilupp ħanajtek tal-ħeċeri. Issa ħanajdek ħanaslu għal-krema, Robert, u xek, ħanaslu għal-rizultat konkret. Iva, issa għek għanna urrata għek li għiet għandu kważi jizem kważi gramma average weight u daqt wasal dan biex jinżel ġol-gadġeċ sewa biex jitrabba mmek. Ħansaqsik, ta' kemm jinżel ġol-gadġeċ, Robert? Ta' 10 grammi. Ta' 10 grammi. Issa daqt jasal ġifiri. L-aħħar li rajnih dak kien xahar ilu kien għadu żgħir ħafna. Ekku. U dak iż-żmien kien għadu qiegħed fil-larval room u kien qed jiekol fuq il-live feed. Niftakru rajna r-rotifers u l-artemja ġol ilma. Ekku. U minn dak iż-żmien ġew iwin jagħti għal fuq id-dry food li huwa hekk qed naraw sewwa, id-dry food u dan hemm sizes different ta' dry food. Jiġifieri l-ewwel nibdew dry food ikun irqiq ħafna. Mbagħad nitilgħu is-size dan huwa dry food li huwa xi 4 jew 5 sizes ikbar minn tal-bidu. Mbagħad immorru għal 1 mm, 2 mm. Mbagħad wara dan mbagħad jiqelbu għal 1 mm, 1.5, 2 u jibqa' tiela l fuq. Ovvjament l-ikel fih il-proteini biex dan il-ħut ovvjament. L-ikel huwa ġenwin ħafna, prodott tajjeb ħafna, ikun ċertifikat mill-Ewropa wkoll biex jinbigħ l-ikel tal-ħut. Fi ħaffajt naturali biss u ovvjament jinkludi il-proteini, il-żjut, il-vitamini u kollox li jeħtieġ biex il-ħuta tikber b'saħħitha. Hawnhekk għandna fil-fatt l-awrat. Kemm il-tank ikun hawn biex imur bil-less tal-gadgets, jiġifieri every ta' ħut forsi tista' tgħid iktar mill-li tankijiet. Bħalissa u fuq hawn xi bħal-awrat għandna xi 250,000. U dak huwa cycle wieħed. U forsi hemm fakru li t-telespettaturi tagħna, Robert, is-cycle biex naslu għal hawnhekk, kemm tieħu? Biex naslu għal hawn għandek 4 xhur mill-bajt. Mill-bajt, jiġifieri aħna il-patterns li spjegajna fil-programmi kien proċess ta' 4 xhur. Jiġifieri hawnhekk qed naraw riżultat ta' 4 xhur
li nista ngħid ħafna xogħol u kif żgurraw fit-telespettaturi fil-programmi li kellna qabel dedikazzjoni kbira. Dis-sena għamilna is-sena l-oħra f'dal perjodu konna għamilna awrat biss, dis-sena għandna splott u awrat. Mela issa naraw daqs. U iva nista' ngħaddu ħdej l-isplott hawnhekk. U fil-fatt l-isplott hija l-ewwel sena li produċejna ħafna splott f'Ġottorri San Luċja, nipproduċejna xi 1000 waħda. Fil-fatt forsi r-reġija tista' turi dal-isplott jidher diġà l-isplott li huwa differenti kompletament anke bħala xejn għaliex l-isplott hija kompletament differenti u qed naraw ukoll li ma naraw daqsxejn forsi. L-isplott huwa differenti mill-awrat. L-awrat iżjed jiċaf-ċaf minn fuq għall-ikel, l-isplott jiklu meta jinżel iżjed l-isfel. U fil-fatt diġà donnu qed jinġabar. Però l-isplott sensittiv ħafna qed tistgħu l-inċaqlu idejna. Fil-fatt kont se ngħid lit-telespettaturi ħaġa tal-għaġeb li minkejja li huma jkunu qegħdin xorta u ċom l-isfel ħanajtek ilħut il-moviment tal-id xorta jista' jkun li d-dellijiet forsi qed jgħu fastidju. Bħalissa il-ħut da kemm l-isplott għandu xi 90 ġurnata u l-awrat għandu xi 120 ġurnata. Bħalissa dawn qishom it-toddlers meta nitkellmu fuq tfal. Sewwa qed isiru indipendenti, jiklu weħidhom. Sewwa diġà ilhom jiklu weħidhom mhux ħażin jiġifieri, però issa jibdew iżjed jgħaddu mingħajr ikel, mhux bħal qabel, qabel meta konna fil-larval room irridu nitimgħuhom 24 hours a day. Issa hawnhekk hemm l-automatic feeders dejjem iniżżel ftit ikel u anki intuhom l-ikel bl-idejn biex kulħadd jista' jkoll naqra. Sewwa għandhom temperatura kkontrollata wkoll u kollox ikkontrollata anki oxygen kif tista' tara ġottank biex ikollhom l-aħjar kundizzjonijiet. Biex jikbru. Biex ikunu f'saħħithom biex ikunu f'saħħithom. Jistgħu ħanajtek jikkumbattu mal-elementi meta joħorġu hemm barra hux hekk. Iva, ekku. Kif jistgħu jiġu immonitorjati l-ħut imbagħad meta qegħdin il-baħar? Għax hawnhekk qegħdin taħt għajnejkom kontinwament. Meta jkun qegħdin il-baħar, ovvjament għandhom in-nies jalfuhom kuljum, pereżempju ħamsa tmien darbiet kuljum skont tista' jgħid. Jien qed ngħid speċjalment meta jkunu dan iċ-ċokon. U mbagħad ukoll id-diver jidħol ġol-gaġġa. U jiċċekkja l-gaġġa fi xi toqob minn fejn jistgħu fil-ħut jew hemm x'il-mejtin fil-qiegħ u jiġbruhom u jiċċekkjaw kemm hemm mejtin ħalli l-sitwazzjoni tkun immonitorjata. Issa il-frott ta' dan l-istudju kollu tal-aċċol se jibda din is-sena. Iva, nisperaw il-frott jiġifieri nieħdu iżjed frott is-sena għax nisperaw li nibdew nipproduċu fuq skala ikbar minn esperimentali, mmorru fuq skala kummerċjali. U barra l-aċċol ukoll għandna li huwa proġett kbir ta' dan ta' dat ċentru u mbagħad għandna wkoll proġett kbir ukoll fuq it-ton fejn nispera li ma' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea f'proġett tal-Unjoni Ewropea nisperaw li wkoll jinexxinha nfaqsu t-ton u nibdew nipproduċu. Jiġifieri bażikament ħanajtek aħna wasalna biex nikkonkludu din ir-rokna li verament nista' ngħid li wassalna lit-telespettaturi xi ħaġa li forsi qatt ħadd ma kien jimmaġina li ma' proċess jgħaddi. Minn didda xejn ta' bajda il-proċess sabiħ li mbagħad joħroġ dan il-frott. Jiġifieri ftit naħseb huma dak in-nies li meta jaraw splotta fil-platt jew xi awrata fil-platt ġejja mill-farm li jaraf minn xiex tkun ġejja. Jiġifieri minkejja li jħobb jaxir jikolha. Naħseb huwa ftit il-mument li jgħid isma' ħa nara daqsxejn minn fejn ġiet. Waħna bis-saħħa ta' Mr. Fisherman wassalna din l-opportunità lit-telespettaturi. U jekk jippermetti nżid xi ħaġa oħra wkoll, nixtieq nenfasizza li l-ħut tal-farm ma fih xejn ħażin. Il-ħut tal-farm huwa kollu naturali, fih huwa iżjed żejt minn ħut normali, però dak iż-żejt huwa għandu ħafna omega 3 fatty acids li huwa tajjeb ħafna għall-bniedem u għas-saħħa u għall-qalb ukoll. Jiena nirringrazzja lil San Luċjan bħala tim ukoll ta' din l-opportunità li tal il-Mr. Fisherman. U nispera li fil-futur, meta ikonna jibdew dawn il-proġetti fi proċess, nerġgħu niġu hawnhekk u nerġgħu nwasslu minn San Luċjan din l-informazzjoni ġdida. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, thank you. Ekka, għadni kif ħadd messa jien ukoll u ħamessa James. Dawn il-motor, id-dak.
bil-mod ġejnejnek. U ekka badna għacċola sabiħa u koll ġejns għabat għacċola sabiħa jinkellim issa oħra ħankomplu nġigjaw ħanaraw nuħdu xie mess oħra illum verament ġurnata spettakolari. Fatt issa James għadu kif missitu ħuta sabiħa ħafna. Iżda sfortunatament ħelset malli bdiet tiela kif wieħed seta' jara l-qasba kompletament ġol l-ilma. Iżda sfortunatament dak huwa s-sajt kenna nitilfu din il-ħuta sabiħa. Aħna se nkomplu ma niġġigjaw ma ħanixxa naqtaw qalbna. Illum diġa kenna sajda verament sabiħa u aħna persważi li jekk nibqgħu niġġigjaw hemm xi xans li forsi tmissna ħut oħra. Misni darbtej fil-fatt u ħanaraw x'għandna fil-fatt donnu llum ġiet għall-izzijiet ekku l-izzieħor sabiħ u hija dan il-ġiking dak huwa s-sabiħ tiegħu li verament dejjem ma tafx se taqbad. Aħna dan il-lizz huwa żgħir ukoll u għalhekk f'Mr. Fisherman noħdu pjaċir nerġgħu inwadbuh. Ekku lizz sabiħ u hekk malajta n-niżla iżda persważ li dak li jkun ikun ħadak il-pjaċir nista' ngħid sensazzjonali ġifieri il-pjaċir li tħoss mal-ewwel dik id-daqqa jiena bħalissa nkun daqsxejna xi tat fil-verità nerġa' nitfgħu il-ġig ħalli forsi nwaħlu xi ħut oħra x'taħsbu. Mela wasal il-ħin li nispjegaw ftit il-jerk x'għandna long jerk u short jerk. Ejja nsegwu flimkien. Mela ir-reġija żgur qiegħda ġġib il-ġig niżla meta naslu fil-qiegħ long jerk hija meta rridu ntellgħu il-qasba il fuq b'dilazzjoni, speċjalment meta wieħed għadu qed jibda il-long jerk huwa l-aħjar metodu għaliex inkella jibda jdurlek il-braid mat-tib tal-qasba u jkollok ċans taqsam il-qasba. Allura insegwu flimkien wieħed jista' jibda bil-long jerks. Nista' ngħidilkom li bil-long jerks ħut jinqabad bla problema ta' xejn. Nibqgħu tilgħin bej 10 u 20 metru u mbagħad nerġgħu niftħu l-bejlar u nerġgħu ninżlu. Mela, hekk spjegajna il-long jerk kif qegħdin taraw iddawwar u titla, ddawwar u titla. Issa ħanitkellmu fuq il-fast jerk, il-short jerk. Tajjeb li wieħed jaddatta l-ġig għax-short jerk
U tajjeb li wieħed kull ftit ħin imbagħad jistrih mill-long jerk għaliex hija ftit stressanti. Il-long jerk hija kif qegħdin naraw il-qasba id-daqqa hija qasira u ma d-daqqa qasira qed indawwar isu nofs dawra tar-rukkell. U dik hija short jerk. U mbagħad hemm wieħed jista' jibda jaddatta għal ħin nifsu. Il-moviment kif jixtiequ, pereżempju. Tibda tajja ftit ukoll ta'. Titti practice. Le fil-fatt imbagħad wieħed jista' pereżempju hemm din is-sistema hekk li hija fast jerk li inti hemm ċans kbir li tattira xi aċċola b'dan il-moviment. Aċċola fil-fatt anka James illum qabad l-aċċola u ġġer iġġigja b'dan il-metodu. Ġifieri dan il-metodu hija vera ftit stressanti iżda il-ġig tant tibda tagħmel moviment qawwi li jkollha ċans tattira xi aċċola sabiħa. Hekk spjegajna wkoll kif wieħed jista' jiġġigja u naħseb li ġbarna il-jigging kollu flimkien għamilna sajda tajba wkoll, ġifieri aħna badna żewġ lizzijiet ukoll li ħadna pjaċir inwadwhom lura lejn il-baħar għaliex dak huwa sabiħ ta' din is-sajda li inti tista' wkoll tarmi l-ħut lura lejn il-baħar, ġifieri tagħmel catch and release. U għaliex le u x'hekk, ġifieri aħna nippruvaw inħallu ħut għal għada. Ġifieri li nieħdu ħsieb illum ingawdu pitada. Waslet ġim oħra u ninsabu erġajna mas-sur Noel, mas-xef Noel. Fil-fatt Noel qalli li se jkollna plattaġin pappardelle l-Italjana. Nisperaw lissa tkun l-Italjana ma' insomma. Noel insellim lek. Kollox sew jien li nista' ngħid li l-ġimgħa l-oħra kilt verament tajjeb. Jiġifieri m'għandix dubju li kemm anke lit-telespettaturi tagħna id-dar u anke dik l-om li ħad ipprova tiċċansja xi riċetta minn ta' Mr. Fisherman żgur li ta' madwar il-mejda seklu tajjeb. Tlaqna noi. Pappardelle. Pappardelle, birrucola, buffalo mozzarella, crema, brandy, piselli, tadam, asparagus, gambli, basal u pancetta. Mela għal ħagħalina għamlu laqdu pappardelle. U jifogġu ġalil ma' għalli għamlu. Għan itfaxħom jena, l-axar da' l-ġemal uħra għalu li għamel xaħġa. Mistaqgħun daħħom ġa toqba. Ġeħorra. Għawnek, ġiviri jen itfaxħom daw kolla. Et insajjar, et insajjar, għax għallu li jementix et insajjaru. Pancetta. L-għu għadu pancetta, biex ti krespin jena. Buffalo mozzarella u rocket, nħallu għall-axħar. Għallina tenħar ħafna. U fl-istessin is-sebbaħ nowi l-ukoll? Is-sebbaħ, ejwa. Nitfu l-rocket. Il-ruka, Josef. Għalli tħawna, Josef, tejt? Kollox daqqa ħawar. U fl-axħar il-buffalo mozzarella. Thank you.
Johnny, insellim lek. Wasanna. Kif inti, all right? Konna qegħdin fil-kċina u nista' ngħidlek li nowil għamlinna daqsxejn pappardelle ta' vera, ma. Ejja, issa nisla ndoqhom ukoll. L-imbit, urini daqsxejn kif tiftħu għaliex jien dejjem nispiċċa. B'nofs is-sufra ndefis absobajja ġewwa. Jiġifieri tajjeb li forsi wkoll minnha bħali, jekk hawn bħali. Mexxi, no. Ħana rigħda ġoni. Importanti Josef, l-ewwel naqtaw il-kapsun sewwa. Sewwa ġieli ma nagħmilx di wkoll jien. Ukoll tibqa' għaddej. Nibqa' għaddej minn kollox. L-ewwel fażi. U mbagħad kif nkunu ħisam il-kapsun, indaħlu bil-mod itrabixu f'nofs is-sufra u ndawru bil-mod ġewwa. Sew kważi konna t-tidwir kollu ġewwa il-sufra. Mbagħad noħorġu s-sufra bil-mod mingħajr ma naħsdu t-tapp. Tajjeb, jiena naħseb li mingħajr ma naħsdu t-tapp. U minn għamlu ħafna ħsejjes, ikonna s-sufra barra. Mela jena emmek nisbal, ja ġuni, għax jena naqbat għan tuħub fiġbet. Le, le, maġeku, maġeku. Għana l-għavlu ta' bardelle. Nistednu li xef Nowi li ġibinna il-pappardelle, u għaw malajr. Nsellim lek Nowi l-kollox sew. Dawna tajjeb li il-telespettatori najdulom li jena ħadsem f'din il- F'din riċetta ġifiri u fit-tixjira. Ħadsem ġifiri parti mill-proset tittajda lili tid-darba. Johnny, il-taħlita tal-lum. Tal-lum, mela. Nowlu mipreparna lna papardelle biex rims u l-panċetta. Mija għażilna fl-imkinina u Nowil. Fiex kun magħmul mill-varjetà Vermentino. Din hija varjetà ferm famuża fil-Mediterran. Fejn tħobb tiġi mħawla fejn il-kosta, fejn il-baħar. Tgħid li r-rax tal-baħar ma jagħmilha xejn? Din hija f'sabu l-iktar varjetà li tħobb tkun imħawla fejn il-baħar. L-oħrajn u tantx ikunu mħawlin daqshekk qrib il-kosta, għax ovvjament ir-rax tal-baħar jagħmilhom l-ħsara. Din però l-iktar waħda li tħobb tkun imħawla qrib il-kosta. Seta' tir-riżultat, seta' tir-riżultat għaliex tkun imħawla fejn il-baħar. Mela, naraw daqxejn? Mela. Għan ferra lek jien illum. Ferra li. Ta' kull ġemma, ferra li jien tussa għet nibda nistħi, ta'? Itlaqla jġiviri għajdu li ma tantx nistħi, imma vera, ħosni jek, għan ferra lek jiena. U għara daqxejn kux l-nferra tajjeb u kol, ta'? Tajjeb, tajjeb. Naslu fl-axħar jek kun dawru naqra. Għax għalik inti. Kif qed insir dal-axħar. Tik veru titgħallem. Proset, mela. Għan duqux? Nduqux, ta'. Di riċetta ta' 5 minuti, Johnny, verament. Issir malajr. Għax taħseb daqsxejn mal-imbit. Għażilna lilha xi riċetta ħafifa, uridna mbit. Dry. Frisk ukoll. Frisk. Kemm xejn aċidità li żommu fl-istess ħin frisk, però għandek ftit palat, għandek daqsxejn palat u frott li jżomm il-bilanċ mal-ħuda. X'taħseb, Josef? Proset, u anka dik il-naqra, ek, frisk, ek tinżil l-kaxa l-ukoll ma' plazzun. Proset, Johnny, nir-ingrazzjak. Thank you tal-paċenzja li tuħu bija ta' kull ġimgħa. U perswasi tal-spettaturi tagħna qegħdin jieħdu pjaċir bl-informazzjoni li qed ittihom inti kif ukoll il-kċina li qegħdinna hawnhekk. Grazzi ħafna, narakom il-ġimgħa d-dieħla. Illum nistgħu ngħidu hekk James taqsem kbir qabaddenċi sabiħ, telefota sabiħa wkoll li jista' jkun li daħlet Joshi Pet u kienet diffiċli li tinqala James esperjenza għax hekk. Xorta kienet feeling sabiħa ħafna għalkemm ma ġibtix. Morna ħjar minnha bli l-aħwa. Ġifieri serħu raskom għada mhux se jkun hawn terremoti. Dinha ċajt amma. Ekku, fil-fatt illum ħadna pjaċir u xekk. L-iskiper tagħna Isaac minkejja li l-ħin kollu jistaħba. Xorta nnexxinna nġibuh nirringrazzjaw ħa paċenzja kbira għaliex ovvjament din is-sajda hija importanti li timxi minn post għal post u tipprova postijiet differenti. Aħna ma fadlinna xejn nżidu nirringrazzjawkom narawkom il-ġimgħa d-dieħla Mr. Fisherman.